Fiorentina xejn Inter 2. Inkella kirdu nażaw frażi li naħseb tagħmel iżjed sens għal din il-logħba Banda Slava 2 Antonello xejn. Se tgħiduli forsi għaliex ħriġ dan it-titlu jekk tagħtkom ma ndunajtux. Naħseb illi l-logħba tal-lum ġiet deċiża bis-saħħa ta' ironikament l-iktar tnejn li laqtu kritika feroċi min-naħa tiegħi. Qed nirreferi għal Samir Handanovic, il-gowler, u nirreferi għal dan ir-ritratt li qegħdin taraw fl-isfond il-gowl tal-14 illi s-siġilla ir-rebħa l-lejla, ma ħanibdew fl-ordni. Samir Handanovic, mela meta trid taf tilab, mela meta trid taf tagħmilhom il-mirakli u taf turina illi inti gowler tajjeb, għalhekk jien għalejk noħroġ il-kanuni forsi iżjed mis-soltu għaliex illum fl-ewwel taqsima mod speċjali urina Handanovic il-kapaċitajiet tiegħu b'dawk iż-żewġ saves illi ġab illi kienu saves tajbin u saves denji tal-gowler ta' klassi illi wara kollox Samir u. Ma jfissirx bdiet l-opinjoni tiegħi fuqu, għax jiena xorta nemmen li wara Ġunju irid itir, imma l-inqas illum wara illi meta jrid is-sur Samir Handanovic jaf jilgħab għal daqstant. Proset u grazzi lil Samir Handanovic. Barra minn hekk illum sar miraklu, iva, għaliex fl-aħħar dan is-sinjur li hawn fuq l-isfond għamm il-mewt. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Għaliex fl-aħħar swina anzi tagħna logħba sura ta' nies is-sur 14. Li xort ħanibqa' nirrifjuta li nuża ismu sakemm jew jibda jilgħab sew u sura ta' nies b'mod konsistenti jew inkella jtina d-derbi ta' ġimagħtejn oħra ma dik hija storja oħra. Kien gowl tajjeb illum li jagħmel il-Kroat għalkemm ukoll irridu ngħidu assist tal-baċċa ta' Ashraf Hakimi. U kien gowl deċiżiv biex li minnu l-Inter irbaħna din il-logħba bilħaq x'gowl għamel Barella l-aħwa. X'gowl għamel Barella l-aħwa. Gowl mill-isbaħ, wirja kbar minn oħra, gowl isbaħ mill-ieħor ta' Spidipizza fil-fatt l-lum kont qed nara l-logħba ma' xi ħbieb u qalu litteralment gowl għal Dejan Stankovic kien u naħseb li naqbel magħhom. Ġifieri fi Spidipizza nusqod nħaraf ħafna superlattivi ngħid biss li għandna patrimonju illi nispera illi nissalvagwardja għaż-żminijiet ta' quddiem. Fil-fatt jiena wkoll ħriġt b'paragun li nixtieq nisma' wkoll minn għandkom fuqu Nicolò Barella l-eredi ta' Nicola Berti. It-tnejn jilagħbu fl-istess pożizzjoni, it-tnejn jilagħbu l-istess stil ta' logħb, it-tnejn huma interisti minn qalbhom, it-tnejn jilagħbu bil-qalb, it-tnejn jilagħbu bil-grinta, naħseb qed nara ħafna similitudinijiet bejn il-kbir Nicola Berti u Nicolò Barella, it-tnejn għandhom l-istess isem kombinazzjoni, issa kull ma jonqos li Barella joħroġ b'xi frażi it-tipo li kien ħareġ Berti meta f'wiċċ Baresi u Maldini għajjat Meljo skonfitti kemm il-anisti illi fil-każ tiegħi mhux sigritt tan-nagħża illi nuża bħala il-frażi tal-kredu kalċistiku tiegħi. Imma proset lil Spidipizza. Hakimi kif qed ngħidu kien tajjeb ukoll illum u tal-assist tal-gowl tal-14. Insomma, wera li huwa plejer importanti. Lautaro kien xi ftit sfortunat illum meta daħal u tilef dak il-ballun. Bilħaq, domanda lill-coach. Jekk hemm il-darba meta konna ġretnej b'xejn ittaqla l-Sanchez, allura mhux aħerku daħħalt il-Pinamonti man-nofsija logħob u lil Lautaro konna nħalluh kwiet mistrieħ
Għal-logħba ta' nhar it-tlieta jiena fil-fatt ma qabilx magħha dik il-bidla biex inkun onest, kieku jien kont noħroġ il-Pinamonti. Ħalli anki lil dat tifel intuħ nofsija ċans għandna r-riżultat diġà lest, kien ikollu l-opportunità li jilgħab ma' Lukaku minflok Lukaku u ninsab ċert li kienet tkun l-utli din in-nofsija kieku daħal Pinamonti Pinamonti mhux daħal fl-aħħar 10 minuti. Imma insomma, mill-bqija wirja sodisfaċenti l-ewwel rebħa tagħna mill-2014 ġo Firenze, bravi ragazzi. Issa l-attenzjoni tagħna tmur fuq il-logħba ta' nhar it-tlieta tal-Koppa Italja bejn li rridu nilagħbu kontra l-Juventus f'Turin għalkemm fuq dik il-logħba il-fema tiegħi hija li rridu niskurjaw tlieta biex ngħaddu il għaliex gowl il-Juventus se jagħmluh żgur. Inkitbu fuq dina l-istazzjon ta' YouTube għal iżjed minn dawn il-post match reactions kif ukoll għal programm l-intervista li bil-mod il-mod qiegħed jisu jikber u ta' dan nixtieq nirringrazzjakom u komplu segwuna li ħajkonna diversi temi interessanti. Min irid fil-playlist li għandna fuq dan is-stazzjon tal-intervista jista' jara l-aħħar programm li kien fuq il-partita Valletta Hibernian se jkollna il-ħadd fis-satejta wara nofsinhar, għaldaqstant klik. Like ukoll fuq il-paġna ta' Facebook jekk tkun m'għamiltux ta' Antonello Sports Blog, fejn minn hemmhekk ukoll tistgħu ikolkom id-diversi links jew għalaw jew inkella għal sit uffiċjali tagħna fejn hemmhekk ikun hemm l-aħħar aħbarijiet fuq futbol lokali, futbol internazzjonali, Formula 1 la nerġgħu nibdew, u sport ieħor, darts, MotoGP, għandaqstant klik hemmhekk ukoll. Is-sit uffiċjali tagħna antonellosportsblog.wordpress.com fejn hemmhekk issibu l-aħħar aħbarijiet. U kif ukoll tinsewx il-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing, nhar it-tnejn li ġej ikollna l-Grand Prix tal-Ungerija tal-kampjonat prinċipali li se nikkummenta jien flimkien ma' Efrom Tabone, kif ukoll għal min irid jilgħab l-aqwa kwoti b'mod responsabbli ejjabet.com is-sit l-aqwa sit fejn jidħlu mħatri ta' sports kif ukoll ta' gazino. Kif testu minna kollu, ħamlu li xjated tridu. Jekk qed taraw il-video il-lejla il-lejl it-tajjeb, jekk qed taraw il-video is-sibt filgħodu bonġu u l-ġurnata tajba l-kulħadd. Però jiġri x'jiġri nel bene e nel male tifjamo sempre per l-internazzjonale. U duħsib l-aħwa.